نحكي قبل على الناس. Merħba fuq Shooter il-lum is-sebt u nintervistaw lil Joseph Kelson. L-ewwel mistoqsija Joseph. Joseph il-mużiċist, Joseph l-avukat, Joseph il-businessman, Joseph il-prezentatur. Li ma tippreferi? Il-violinist. Kolli laqsija f'ħajti tal-aħħar ngħidlek tieni violin għalaqni ġo kamra u noqgħod indoq lejn Morricone. Nizzel. Meta tippreżenta Brillanti issa, ġifieri ġarajna l-episodju, inti għaliex taħseb li jaħdem daqshekk man-nies, għaliex iħobbuh? Għaliex huwa onest, għandek ħafna emozzjoni, ħafna ċitament, għandek ukoll talent vera tajjeb Malti, u għandek xi ħaġa sabiħa li hija dok Maltija, ġifieri dan huwa produzzjoni, din hija produzzjoni Maltija b'talent. B'talent eċċezzjonali u daħu jirbu 30,000 euro, ġifieri, u l-emozzjonijiet huma hemm fuq min jirbaħ min jibki. U aħna napprezzawk tal-li qed tiżomm l-oriġinalità wkoll bil-ħaġa. Ittu, nizzel. Għalhekk tesprimi l-ħiliet tiegħek bħala mużiċist. Iva ma mhux bil-flus, ġifieri jekk ikun hemm xi ħaġa tal-karità, jew inkella xi ħabib tiegħi qed jiżżewweġ intu xi sorpriża jew dal-affarijiet hekk. Li għall-mużika hija xi ħaġa. Għadhom. Jo, għadhom jgħid jażel jagħmilha. Ara ħalli tagħmilha. Isma', tina xi ħaġa tad-daħkek li ġratilkom waqt Brillanti. Konna qegħdin nagħmlu il-promo fejn nagħmlu dik tal-Lady Gaga sejrinek, insomma, u tħallt fiha sew għax bejdu isma' għandek tliet judges internazzjonali kollha jitawġu sew u provajt u dak il-ħin kelli anke qalzit sponsor biex naf jien, tant tħallt fiha u bdejt niżelek u ċarrat l-qalzit kollu. U kien iswed u ma Mill-patata jew minn quddiem? Minn wara. U allura kelli nagħmel il-parti kollha tal-programm kollha u ċiek ħalli ħadd ma jinduna li għandi. Kont sek penguin. Li kelli boxers, please note, isfar, allura kellu ħafna. Nizzel. Arani issa, kemm importanti li n-nies jidru jew jagħtu każ anke kif jidru għal programmi bħal Arani issa? Arani issa għandek, ovvjament, id-darja importanti ħafna. It's not what you are, it's what people perceive you to be. Ma Arani issa huwa programm naturali ħafna, programm ta' uman ħafna. U allura importanti kif tidher, però importanti kif tħossok. U anke meta nagħmlu trasformazzjonijiet aħna nagħmluhom għaliex ikun hemm sitwazzjonijiet fejn ikun hemm jew bullying jew inkella nies li m'għandhomx konfidenza fihom infushom u nagħtuhom dik il-konfidenza li jixraqilhom. Ikunu the real self. U jidhru li huma kontenti u x'naf jien ukoll. Nizzel. Tista' biex nibqgħu fuq Arani issa, tina storja li fej temmen li inti bil-programm tiegħek għamilt differenza f'ħajja ta' xi ħadd. Iva, kellna tifel dan waħda mill-ewwel ħafna ta' ġifieri ma waħda nibqa' niftakar dejjem tifel li kellu li kien jruħ il-bejta, li kellu hawnhekk f'rasu kellu isu tumbata hekk u kellu mhux hair loss imma litteralment kellu skorċa hawnhekk u kienet waħda mill-ikbar operazzjonijiet li qatt għamilna, kienet fuq darbtejn ma nafx kemm il-sija. U dan it-tifel imbidlitlu ħajtu kompletament u l-iktar ħaġa sabiħa kienet meta issa iżżewweġ dan x'sadda iż-żmien ħanal 20 sena. Iżżewweġ id-dinja għattieġ u rajt il-tifel mibdul u qed vera għamilnilu differenza kbira f'ħajtu. Prosit. Nizzel. Kif ġidek l-okkażjoni illi ddoq għall-Papa u l-Impapa kien? Il-Papa Tissa, Papa Franġisku. Jina bonur ngħid li nippreżenta u anke xi kultant kandu mal-banda tal-Pulizija Nazzjonali tal-Pulizija Malta u kellna l-opportunità li nagħmlu żewġ kunċerti Ruma u hemmhekk kombinazzjoni kien it-tlieta u l-ħamis u l-erba' kien il-birthday tal-Papa. U għallunna biex immorru hemmhekk biex nagħtu kunċert jew biex indoqqu l-Happy Birthday tal-Papa u biex ma ntawx ma sax intawwal spiċċajt indoq il-Happy Birthday u l-Papa kif kien għaddej u għafu acknowledge għal-fatt li laqgħet il-Happy Birthday ma semmarx żewġ senaturi li kont Billikulak il-violin. Birikuli u bdejt nibżel meta ħantilu biex birikuli kien ħajħoduli. Għaliex Brillanti huwa differenti minn reality oħra? Diġà tkellimna li huwa xi ħaġa oriġinali, miktar. Għaliex Brillanti fih qed tara it-talent veru Malti. U
ġudikat minn professjonisti. Ġifieri mhux nies li forsi jifmu jew jifmu ftit jew jifmu daqs. Xogħolhom huwa hekk. Allura, meta inti għandek persuna li huwa performer li qed quddiem dawn il-judges ta' fama internazzjonali, hemmhekk għandek id-dinjità li tagħti lil dan il-mużiċist, lil dan il-kantant illi verament qiegħed jiġi ġudikat minn xi ħadd li huwa bravu u brillanti. Nisa, malaj, xparir tagħti lil dawk in-nies li qed jimirħu jew jixtiequ jibdew jidru fuq television. Malaj, għax għaddilek il-ħin kwad. Mela, ikunu themselves ma jinbidlu qatt għax ikollok dik riskju li tinbidel u żomm saqajk mal-art dejjem u kull fejn tħares dejjem sellem in-nies u tihom tannija. Brillanti din is-sena x'għandu differenti mis-sena l-oħra. Brillanti singers, eċċezzjonali, għandna ġurija famuża ħafna għandna pereżempju Verdjana li kantat ma' Raffaella Carrà, Carlo Contra kħetta li kollu show, għandek Nate li kanta ma' Michael Bublé, għandek ukoll Sarah Harrison li issa tiġi anka mhux biss Malti manka. U għandek lil Joseph Ketkuti. Se nispiċċa bija ja ħasra, ħadd lil battuta, give me 5. Hey! Waħħallu. Ovvja sponsor. Sinjuri, jekk triduna nistednu lil xi ħadd issib fil-għaxija, kull ma tidu tagħmlu għandkom l-email address jew nkella l-WhatsApp. Grazzi ġo. Waraw brillanti ngħid erba'. Iwa, fid-Disney Square.